Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u Għawċin. Lejla ġewwa River of Love nirringrazzja l-Mulej bħalma jagħmel ta' spiss il-preżenza tal-Mulej imliet it-tempju tal-Mulej, il-binja. Ovvjament aħna fit-Testament ġdid aħna it-tempju tal-Alla, però wkoll meta niġu flimkien ukoll nissejħu it-tempju tal-Alla u l-Mulej għandu binjiet fejn Alla jopera u River of Love hija waħda minnhom. Illejla ħa nitkellem fuq affarijiet li għal xi wħud huma ġodda, għal xi wħud forsi qatt ma rajtuhom hekk, xi wħud minnkom qatt ma smajtuhom, u għal xi wħud oħrajn hemm espressjoni bil-Ingliż is gonna be a holy cow shot. Le mhux hekk. Holy cow shot in America tfisser when you shoot a holy cow. In India it's not very good to say don't shoot holy cows in India. Because we have Hindu brothers and sisters, they worship cows. So it's not good to shoot cows in India, right, brothers? But when you say we're going to kill a holy cow, ġifiri, mod ta' kif aħna naħsbu. Aħna fil-ħajja hemm patterns ta' kif naħsbu. Minħabba il-kultura li tlabbejna fiha. U aħna, anka f'Malta, għandna l-kultura tagħna li trabbejna fiha. Hemm affarijiet tajbin, u hemm affarijiet li mhumiex tajbin. L-ar meta jmorru kontra l-Iskrittura, ovvjament. U l-Iskrittura peress li hija l-verità, ħaġa waħda malla u Alla nifisha, il-verità dejjem tiġi mollija fuq kull kultura, fuq kull ħsieb, fuq kull mod ta' kif bniedem jaħseb, amen? Għalhekk ejn nitolbu flimkien, nippreparaw ruħna u intom itolbu għalija wkoll fl-istess ħin. Ħalli l-Mulej jitkellem minn fommi u aħna nifmu b'revelazzjoni, mhux barfin, imma b'revelazzjoni il-kelma tal-Mulej. Itolbu miegħi u tolbu għalija. Missi Qaddis, lejla aħna nirċievu l-kelma tiegħek b'revelazzjoni. Spiritu Santu, awtur tal-kelma Qaddisa tal-Alla, għallimna, iftħilna għajnejna, għatina għarfin, għatina revelazzjoni fuq affarijiet u suġġetti tas-saltna, rikkezzi tas-saltna li aħna forsi qatt ma rajnihom, ma nafux bihom. Imma għamel jisiru revelazzjoni għal l-Ispiritu tagħna għal ruħna u għal ħajtna kollha. Dan nitolbuk f'isem Ġesu Kristu. Amen. Luqa kapitlu 4. Illum huwa is-sitt messaġġ tas-serje bħalma l-missier bat lili hekk ukoll jien nibgħat lilkom. Dik l-iskrittura għandkom bżonn timmemorizzawha bl-amen. Ġwanni 20 vers 21. Għal dawk li qatt ma smajtu qabel, ma smajtux il-messaġġi ta' qabel, mis-serja ta' dan it-talim fuq il-YouTube, din bl-Ingliż sew bil-Malti, imma dik l-iskrittura Ġwanni 20 vers 21 fejn Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu bħalma l-missier bagħat lili hekk ukoll jien nibgħat lilkom hija skrittura ta' guidance ta' trawim ta' gwida tajba għalik il-Kristjan. Għaliex la Ġesu għallek ħajbatek bħalma il-missier bat lilu, kull ma tittamel inti tara kif il-missier bat lilu u inti tkun taf kif inti ġejt mibgħut. Amen? Simple as that, mhix xi teoloġija ta' barra minn hawn, imma believe it or not, ħafna jagħmlu violation tagħha di galor madwar id-dinja. Allura jiena u inti meta niġu biex narblu x'qed nisimgħu bħala xandir ta' hekk, xandjara differenti, dawk li jgħidu li tixandu l-Vanġelu, dawk li jgħidu jgħalmu l-kelma, u jiena kemm darba tilkom li hemm differenza bejn wieħed li jgħallem il-kelma u wieħed li jxandar il-Vanġelu. Il-Vanġelu qiegħed fil-Bibja, imma mhux il-Bibja kollha hija l-Vanġelu. Kulħadd huwa msejjaħ biex ixxandar il-Vanġelu, ma mhux kulħadd huwa msejjaħ biex jgħallem il-kelma. Għaliex tgħallem il-kelma hija sejħa partikolari u responsabilità ħafna kbar. Ġagbu kapitlu 3 vers 1 u għandek sew il-ministeri l-apostoliċi, il-5 ministeri apostoliċi u għet minnom huwa dak l-uffiċċju ta' għallim. U meta ngħidu għallim, aħna mhux ngħidu għat-teachers tal-iskejjel sekolari, aħna nitkellmu għallim fis-saltna li huwa wieħed mill-ministeri apostoliċi. Dak huwa t-teacher, sewwa id-dottore bit-Taljan jgħidulu. All right? Allura, meta tiġi biex tgħallem, jkollok sejħa ta' għallim u ma tibdix illum il-Kristjan huwa da ssir għallim, għandek ħafna training.
Imma għal dawk kollha li intom imsejħa biex intom tkunu għallima, għodu attenti għal kemm hija sejħa sabiħa u koll għal ħaġa li Alla jsejħlek biex tagħmel dejjem il-barka magħha, però wkoll ovvjament ma' kull sejħa hemm responsabilità. Amen? Għaliex inti tista' talim żbaljat tista' tiżvija l-irwieħ. U jekk tiżvija l-irwieħ, Alla joħodha serja ħafna. Sewwa, però jekk inti tistudja u tkun student għaqli bħalma Pawlu jgħid lil Timotju fl-ewwel Timotju, u inti tistudja sew u tkun sottomess taħt covering apostoliku fejn hemm il-ministeri jiġu mħadna, id-doni jiġu mħadna, il-frott jiġi mkabbar u hemm operazzjoni divina ta' alignment apostoliku, inti ħajkollok ċans li jekk dik hija sejħa tiegħek ħadd ikber fiha. Amen? Ħadd anke fis-sekular, ħadd ma jikber isir teacher billi f'daqqa waħda xi kollu interess f'suġġett, inti tkun biex tkun teacher tajjeb, tkun taħt teacher tajjeb. Apparti Alla u l-Ispirtu Santu nnifsu ma tikber taħt xi ħadd ma tikbirx waħdek. Qed tifhem? Anyway, ħalli kollok ukoll min jikkorreġik, imma dak għal kollox mhux għal teacher biss. Anyway, imma skont Luqa kapitlu 4, issa Ġesu jgħidilna kif batna. Morru hemmhekk Luqa 4 u ħanibdew naqraw minn vers 18. Ġesu jidħol Nazaret, jiftaħ il-ktieb ta' Eżajja fejn hemm miktub u jibda jgħid. Vers 18. L-Ispirtu tal-Mulej huwa fuq għax ikkonsagrani. Dan għamilna messaġġ fuq ftit ilu fuq rigward wieħed minn din is-serje tal-li aħna ġejna mibgħuta bl-istess tip ta' Spiritu Santu li kien fuq Ġesu. Bdaqt ninħabbar il-ħelsien il-mjasrin, tkellimna fuqha. Dawk li huma imjasrin jew oppressati, waħda minnhom huma hija bl-xjaten bid-demonju, spirit jeżina, wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Illum ħanitkellmu fuq di, il-bxara tajba lil-fqajrin, unkella il-bxara tajba il-foqra, lil-foqra. Id-dawl mill-ġdid lill-hom, jitkellimna fuq id-dawl tal-Vanġelu u tkellimna wkoll anka li Alla mhux biss jiftaħ id-dawl spiritwali, bħalma tgħidlek fit-2 Korintin kapitlu 4 vers 3 sa 4, imma u anke 2 Korintin 3 vers 6 l qudiem fejn tgħidlek li Ġesu Kristu jiftaħ l-għajnejn spiritwali meta l-Vanġelu jiġi mxandar, imma wkoll itkellimna anke kif Ġesu wkoll jiftaħ l-għajnejn ta' Grazzi Mulej ta' Omja, u aħna ringrazzja Alla hawnhekk ġo River of Love għandna xi tliet testimonjanzi ta' nies li jew ma kinux jaraw minn waħda, jew ma kinux jaraw sew, waħda minnhom anke ma kienet tara assolutament xejn, fejn dawn rajna li Ġesu jopra u jwettaq din l-Iskrittura. Ir-rott il-ħelsien il-maħqurin. U nxaddar is-sena tal-Grazzi Mulej, mela s'issa tkellimna u għamilna 5 messaġġi fuq dan, mhux probabbli għadbaqa li xi ieħor jew tnejn oħra will si. Imma illum ħanipritkaw, ħanistudjaw, ħanfittxu flimkien, ħanqalbu l-Iskrittura flimkien xi tfisser din l-imbierka il-Vanġelu lil-foqra. Il-Vanġelu lil-foqra. Xi ħaġa interessanti li Ġesu hawnhekk jikkategorizza grupp ta' nies. Taf kemm hawn gruppi ta' nies fid-dinja? Għaliex mid-daw il-gruppi kollha ta' nies, Ġesu jikkategorizza ċertu nies partikolari li l-Vanġelu ġie mxandar ukoll anke għalihom. Anke għalihom. U meta inti tistudja l-kuntest ludi ta' xi tfisser tkun fqir u għaliex importanti kien li l-foqra jisimgħu l-Vanġelu, tara l-qalb ta' Ġesu Kristu, tara l-qalb tal-kompassjoni tal-Mulej. Amen? Alleluja. Mela Ġesu ġi xandar il-bxara tajba, x'bxara tajba? Good news fisser bxara tajba. Jekk jiena ġejt bxandallek il-bxara tajba, simgħuni sewwa. Moħħku ħablu, ħadmu raskom, ħadmu ħsibijietkom, ġeddu ħsibiethom bil-kelma tal-Alla. Jekk jiena niġi nxandallek, inti oppressat mix-xitan sewwa, u jiena nxandallek il-Vanġelu, il-bxara tajba, mela inti jekk kellek demonju, kellek xitan, kellek oppressjoni diabolika, x'inhi il-bxara tajba? Inti nħeles. X'hekk inħallek hekk u noqgħod ngħidlek bagħti għal nabiedek, dik mhix bxara tajba lik. Sewwa, jekk inti tkun marit u għandek marna u jiena nxandallek il-bxara tajba, xi jfisser dan? Li inti tfiq, sewwa. Jekk inti maddas fid-dnub u taf li inti twelidt ġa destinat għall-infern u Ġesu jinvadilek u jinterrompilek ħajtek u jgħidlek jiena ġejt imxandallek il-bxara tajba m'għandekx għalfejn tibqa' iktar skjaf ta' dnub. Għallu jekk jiena nxandar il-bxara tajba l-foqra, x'inhu l-good news għalihom? Imma jibqgħux foqra.
li ma jibqgħux foqra. Issa, tiġa silenzju, tiġa sajlenaj, tara. Dak tiġa jgħidlek li qed tiċċallenġja prinċipati ta' reliġjon fals li ġejna malma għal tul snin. Għax aħna trabbejna b'kull rispett imma mingħajr ma nawweġ il-verità għal ħadd qatt. Trabbejna f'kultura kattolika Rumana li dejjem għalmuna li tkun fqir hija xi ħaġa tajba. Issa, naf li hemm nies kemm darbetta ma' Irinejda. Naf li hemm nies inkluż bħalma kontinu bosta minnkom li konna fih dan ir-reliġjon Kattolika ta' Ruma u konna nħobbu lil mulej. Konna nħobbu l-Krist, imma għarfien ma kenniex, konna nsim mill-għarfien. Allura, jekk inti kellek il-Kristu, kont tħobb il-Kristu b'xi mod, nemmen li jista' jkun kont salvat. U nemmen li hemm nies li huma salvati, ma mhux malma, neqsin grassament mit-tagħlim tal-kelma. Però din mhux fil-kamp biss Kattoliku, imma jeżisti wkoll fil-kamp Protestant, kamp Ortodoss u anke kamp Evanġeliku. Ukoll. Għaliex anke ċirki evanġeliċi jibżgħu imissu dan is-suġġett. Jekk inti tibża tiġa tagħmel dnub. Jekk inti tibża fuq xi ħaġa tiġa tidneb, għax inti qatt ma tista' taġevola u toġob illa bil-biża. Għax il-biża hija kontra l-fidi. Amen? Issa, jiena dejjem ġejt mallem li bħalma tgħid fil-ktieb ta' Matew sewwa imberkin il-foqra fl-ispirtu. Sewwa, kemm hawn ġejtu malma dik l-iskrittura. U qiegħda fil-Bibja infatti, sewwa, u ħanurikom minn ftit igor xi tfisser dik l-iskrittura. Però ħanejdilkom minn issa bl-ebda mod ma tfisser foqra finanzjarment or materjalment. Infatti, isimgħuni, jekk Ġesu ġie xandar il-foqra l-ispirtu biex jinbidlu, qed imur kontra tiegħu nifsu. Għax il-foqra fl-ispirtu tfisser umli. Allura għalha tgħidulhom bitbqgħux umli. Jekk jiena nxandar il-Vanġelu lil-morda, tfisser tibqax marit. Jekk jiena nxandar il-Vanġelu lill-oppressat, tfisser tibqax oppressat. Jekk jiena nxandar il-Vanġelu lill-foqra fl-ispirtu, tfisser tibqax umli. Sara ftit ma tagħmel sens. Għattifhom? Ma ħamur daqsxejn lura fi żmien. Morru fil-ktieb ta' Deuteronomju kapitlu 8. Deuteronomju 8. Spiritu Santu ningrazzjak li tmexxina inti fil-verità sħiħa. Issa, dan huwa suġġett tal-ġenn. Imma llum I'm gonna whet your appetite fuq għadi. Vers 17, Alla qed jitkellem mal-poplu tiegħu wans li ħarġhom wara li ħarġhom mill-art tal-Eġittu fejn kienu skjavi. Inti wkoll kont toqgħod l-Eġittu, jissejjaħ meta inti kont mejjed fid-dnub tiegħek dak huwa l-Eġittu. Sewwa kont taħt saħta spiritwali, fiżikali u materjali. M'għandekx tajt ma nisimgħu, Alla qed jgħid il-poplu tiegħu. M'għandekx tajt f'qalbek il-ħila tiegħi u l-qawwa ta' idi kisbuli dan il-ġid kollu. Vers 18. Imma l-mulej jgħidilhom, ftakar fil-mulej Alla tiegħek. Għax hu tak il-qawwa biex tikseb dan il-ġid kollu. U raġuni li tajtek din il-qawwa biex tagħmel dan il-ġid huwa biex iżomm il-patt tiegħu li ħalef lil missirietek bħalma huwa llum. Mela Alla qallhom jiena qed nagħmel patt magħkom biex intom tistanu u tkunu poplu sinjur letteralment, finanzjarment, fiżikament, materjalment. Għal dawk, m'għandix biżżejjed ħin, imma ħantikom naqas stampa malajr. Meta Alla ħareġ il-poplu mill-Eġittu, mhux talli ma ħareġhomx brok, ta' ħalli ħareġhom sinjurissimi
Għaliex mhux ħareġhom bid-deb li kellhom fuqhom, imma anke d-deb u l-fidda u l-ġojjin li kollha li kienu fuq l-Eġittu, żarmawhom lill-Eġittu. Kontu tafu? Għal dawk li jaħsbu li Alla huwa għammil u għandu problema fil-finanzi, biddel femtek qalbi tiegħi. Alla it-tempju qadim taħt patt ħafna inferjuri, rid it-tempju tiegħu miksi bid-deb bl-aqwa materjali tad-dinja. Alla daħħal il-poplu tiegħu fart imweda li tnixxi il-ġid. Imma aħna, b'kull rispett lej l-ħbieb Kattoliċi, mhux għax it-tort tagħhom, x'ġew malma msieken bħalma kont miskin jien u ħafna minnkom. Li aħna importanti li nkunu foqra. Għax is-sinjuri ma jsalvawx. Jew għax jekk kun sinjur ħażin. Issa ismawni, mhux taħsbu li jiena xi miljonarju, però m'għandix l-ebda problema nkun wieħed minnhom. Jiena ngħix ħajja normali bħal kulħadd, ma m'għandix problema jekk xi ħadd titejni xi miljun. Le għax irid inkun fqir. Jekk xi ħadd minnkom kienet jaħsibha, million is M-I-L-L-I-O-N. Tgħid li ma di mhix ħażin li aħna nixtiequ, le mhuwiex ħażin. Speċjalment jekk ikunu fidejn nies li jħobbu lil Alla u li Alla huwa vera l-ewwel f'ħajjithom għax jista' jsir ħafna bħalma diġà jsir ħafna ġid bil-flus li Alla jafda lil poplu tiegħu bihom sakemm ma jagħmlux oġol tad-deb dak il-flus. Għax il-flus li suppost ġew ħajibnulu tempju għax Alla tagħhom id-deb kollha biex joħorġu u jibnulu tempju. X'għamlu minflok? Għamlu baqra. Jiena ma għamiltkom sinjuri biex intom tmorru tagħmlu idolu, issejħulu jaħwew toqgħodu daqs u jiskom bolaħ qudiemu. Jiena għamiltkom sinjuri biex intom tistabbilixxu l-patt tiegħi fuq din l-art. Għal taqbdu xi ħaġa? Amen. Ftakar minn Ġenesi sal-Apokalissi il-povertà finanzjarja u materjali hija saħta. Jekk hawn xi ħadd jaħseb li iktar ma tkun fqir, iktar tkun imbierek il-lejla ngħinuk toħroġ żborzjat. Ħalli jkollok il-barka kollha talla fuq ħajtek. Mhux qed ngħidlek tiegħi qed ngħidlek għax-xogħol talla biex jiġi stabbilit ix-xogħol talla fuq din l-art, fuq id-dinja. In-nies talla madwar id-dinja, in-nies talla madwar id-dinja għandhom stazzjonijiet ta' channels f'idejhom. Dak jitħallas with money. Għandhom universitajiet f'idejhom. Dak jitħallas with money. Jitrenjaw ministri biex imorru madwar id-dinja kollha. Jgħinu jibnu skejjel universitajiet orfanatrofi madwar id-dinja. Daw kollha jitħassu bil-flus. Jiġi mxandar il-Vanġelu u jgħinu nies foqra li għandhom bżonn l-għajnuna, mhux minnu massakers, dawk li huma għandhom bżonn vera l-għajnuna, dak jitħallas bil-flus tal-poplu tal-Alla. Amen? Issa Lut kapitolu 13 vers 8. Kulħadd jgħidha warajja. Il-mulej Alla Ġesu huwa l-istess il-bieraħ, illum u għal dejjem. Ftakar fit-Testament il-qadim il-poplu tal-Alla dejjem kien rik. Ismawni, dax issa ħad tagħmel sens għaliex Ġesu ġib rid kal-Vanġelu lil-foqra, għaliex jekk inti kont meqjus poplu tal-Alla u int fqir tfisser li int imwarrab. Int kont ittrattat, mhux Alla rieda di, il-poplu tal-Alla l-kultura. Kont ittrattat bħala ċittadin second class jekk inti fqir, m'għandekx dar, m'għandekx ħmara u mara u tfal. Jew raġel u tfal. Infatti iktar ma jkollhom tfal iktar tfisser li int sinjur imbierek.
Illum il-ġurnata bil-kontra. Jew joqtluhom fil-ġuf, jew nkella jridu wieħed biss. Għax għandi l-karriera, jew tnejn. Meta l-mulej jibirkek u inti tistana anka fil-materjal, fit-testament il-qadim fisser li għal-barka tal-Alla hija fuqek. Issa tista' taqbad dak id-deb u tsam tagħmlu oġol, iva, ma mhux għax Alla qallhom, għax tilfu l-mira l-iskop għaliex għamilhom hekk. Sewwa jekk jiena it-tifel tiegħi nagħtih pereżempju mobile biex jista' jikkomunika mal-ħbib tiegħu, imma mbagħad minn filgħaxija fuq il-mobile, dak il-mobile l-għada ħajġi raptured. Għax jiena tajtulek biex tużaħ tkun iktar komdu, mhux tispiċċa u juża lilek. U inskejaf tiegħu, Alla jrid li l-poplu tiegħu jkun mimli ġid, jistana iva anka finanzjarment, imma mhux għaskaptu biex intinħela u tispiċċa dintilef. Irrespondi lek innifsek, Alla lilek jista' jafdak naqa' flus. Tidnejlek il-maġġoranza tal-Kristjani ma tistax tafdhom. Għax turjom naqra flus jispiċċaw jatilqulek. Issa naf li mhux ħafna Kristjani ma jiġux ignejjes maħabba l-flus. Jekk inti temmen fil-patt li Alla għandu mal-poplu tiegħu anke ġabu permezz ta' Ġesu Kristu, Alla jridek li inti tkun imbirek anke finanzjarment. Sewwa, għal xi raġuni biex il-patt tiegħu x'inhi ġi stabbili fuq din l-art. Sewwa. Imma jekk inti tkun għaqli, jekk inti jkollok il-biża' tal-Alla, timxi sew b'integrità quddiem Alla, Alla x'taħseb li perveri? Ibirek lilek jew in-nies tad-dinja li Alla ma jafhom, li ma jafhux. Ismani, ir-rikkezzi kollha tad-dinja Alla ħalqhom għal-oliedu da. Ħanejdilek dik u daħħalha fil-pedamenti ta' moħħok. Kulħadd jgħidha r-rikkezzi tad-dinja mhux tal-ġenna biss, tad-dinja. Alla ħalqhom għall-oliedu, mhux għall-olied id-demonju. Jiena li ċertu affarijiet li jniktuni huwa meta nara Kristjani jattakkaw Kristjani oħra għax għandu karozza sabiħa, għax għandu ajruplan, għax għandu villa. Sanati, il-dak li jmexxi d-droga qed tattakkah. Il-dak li jippropoga il-perverżjonijiet kollha tal-infern fuq televiżjoni, il-dak qed tattakkah. Allura r-raġel tal-Alla tattakka. Mela taf minn fejn ġabu, mela bil-forsa xi ħadd sinjur huwa komdu bil-forsa saraqhom. Mela ma taqrax il-Bibja int li Alla jbierek il-poplu tiegħu. Tgħid li ma' min, inti jekk hawn min tagħmilx bħalu. Inti l-istandard huwa Ġesu u l-istandard huwa l-kalma tiegħek, mhux jagħmel il-bniedem mhux jagħmel l ieħor. Ħares lejn Ġesu. U mela mhux kollox fil-ħajja fi kollox issib ħażin, imma jekk tfittex it-tajjeb issib ukoll ta'. Amen. Alleluja. Allura meta Ġesu ġie xandar il-Vanġelu l-foqra, kienet importanti di li jinkludija. Ismawni aħwa, kulħadd jgħid din il-frażi u tinsijiex, please, tinsijiex. Ġesu ġie biex jirristawra lura 100% dak li l-bniedem tilef f'Eden. Daw il-5 punti tal-Vanġelu Luqa kapitlu 4, 18 u 19, hija daw il-5 punti Alla permezz ta' Kristu l-ewwel tilefa kollox permezz tal-ewwel Adam. Imma Alla restawra kollox permezz tat-tieni Adam u permezz tat-tieni Adam reġa' ġab dak kollu li tilef l-ewwel Adam fi Kristu Ġesu. Intom tirrealizzaw da, morru studjaw daw il-5 punti tal-Vanġelu Ġesu ġie konsagratu mibgħu biex jipritka. X'jari ma jiġma, innota daw il-5 affarijiet huma dak propri li tilfu. X'tilef il-bniedem minn Eden. Tara taħseb Eden kellu bżonn fejqan il-bniedem. Kien hemm mart f'Eden. Eżatt. Mela Ġesu x'ġie? Ġab ġibna l-fejqan u s-saħħa. Kien hemm dnub f'Eden. Le, għalhekk ġabinna il-ħajja li aħna nkunu renjanti fuq id-dnub. Kien hemm nies oppressati f'Eden. Le, għalhekk ġabna biex iġib reġa' jirrestawra lura nies li ma jkunux iktar posseduti, laqas oppressati u laqas taħt is-suduta tad-demonju. Bħalma kienu l-bidu Adam u Eva qabel ma dinbu. Kellhom nuqqas u bżonnijiet Eden. Xejn!
Imma sfortunatament fil-Kattoliċiżmu ta' Ruma hemm grupp ta' nies li jieħdu wkoll il-vow of poverty. Jiddispeċini, eżu saħwa. Issa l-povertà ma tibadekx l-infern. Sewwa, u laqqas ir-rikkezzja xi bniedem ikun rikk tibda tal-infern, fejn qalbek l-importanti. Sewwa, imma li inti tuħu xi vow ta' povertà, skużi ta' b'kull rispett. Number one mhix biblika. Mhix biblika, fejn siba di. Timur kontradizzjoni head-on collision ta' dak għaliex Ġesu ġi. Issa, aħna fil-Bibja rajna nies jinħallsu mix-xitan, nies ifiqu, nies jirbħu fuq id-dnub, nies meħlusa minn oppressjoni, nies isibu li huma li kienu reġettati jisibu favur quddiem Alla dik is-sena tal-ġublew li tkellimna fuqha. Però wkoll kontu tafu li Ġesu kien jgħin in-nies foqra finanzjarment. Dak parti mill-Vanġelu da. Mhux just he was a nice guy. Dak parti mill-Vanġelu. River of Love. Apparti li kun hawn nies hawnhekk li għandhom fil-bżonn u ngħinhom, maħniex is-social service. Ħafna qwa minnhom aħna. Imma maħniex is-social service, jiġifieri mursi bix-xogħol. Imma għal dawk li qed tistragiljaw biex jibu xogħol, tħabbix raskom ngħinukom. Imma għal dawk li intom tafu li intom parti minn dal-artal u minn dal-moviment tal-Spiritu Santu, tafu li aħna dal-waqt nibatu l-flus għal madwar 100 student orfni ġewwa l-Uganda. Taf xi jisimhom dawk? Mani. U taf minn fejn tiġi? Mill-poplu Alla. Li jarfu il-patt. Li jarfu li inti tgħin il-foqra u apparti mix-xogħol Kristjan għax dak li għamel Ġesu nagħmlu aħna. Bl-istess dilka li Ġesu kien midluk, ġejna midluk aħna. L-istess missjoni li Ġesu ġie mibgħut, ġejna mibgħut aħna. Dik ħaġa waħda tilkom, il-Pakistan, il-Kenja. U bosta xogħol ieħor, ma nix noqgħod indoq trombi. Kemm minnkom tixtiequ jkollna iċ-channel tagħna ta' River of Love? Tiġanna wieħed tal-IPTV? Trid li jkollok channel? Jew inti tkun fuq channel joqgħdu jgħidulek xi tix-xanda 14 ix-xanda? Let me tell you something. Hemm skrittura fil-ktieb tal-Ekklesjastis Koħlet l-aħħar kapitlu. It's very shocking. Money is the answer for everything. Not for salvation, mhux qed ngħidlek li bil-flus tista' ssalva, imma bil-flus tista' tgħin il-bosta jisibu s-salvazzjoni. Kont taf li l-iskrittura tgħid fil-ktieb ta' Ekklesjastis Koħlet tgħidlek il-flus huma r-risposta għal kollox. Ejdli int f'ħajtek x'tagħmel mingħajr flus. Ftakar Ġesu ġi jkisser il-povertà. Alla mhuwiex fid-disent tiegħu li l-poplu tal-patt li jimxi miegħu b'ubbidjenza jgħix povru. Mhux qed ngħidlek li ħassir miljonarju millu malada, jalla ssir. U meta ssir taf xi tittamel bħala bniedem fid-dil Alla. Biddex ma l-offerta tiegħek. Imma Alla jrid jaf dak. Alla jrid jaf dak. Amen? Alleluja. Per eżempju, jiena kon ġejt mod istampa li Ġesu fqir, homeless u xi bum. Beggar, dejjem jittallab għal flus. U jittallab għal. Kalkom dik l-istampa meta intom kontu parti mill. Jiena kont minna li Ġesu kien fqir miskin, jiddependi minn ħadd ieħor biex jitimgħu. Forsi xi kultant vera jmur jaqbad xi ħuta ma pija jiddependi mill-karità. Milli ma kapitlu ġabuha fil-Bibja di. Issa minuta. Mela, kontu tafu, kemm minnkom kontu taħsbu li Ġesu huwa homeless? Ġieli taħsbu, come on, olli dejkom, mhux olli sobek hekk. Kemm minnkom minn għalikom li Ġesu kien homeless, olli dejkom. Ħannar, olli dejkom, kallu kametkom. Kontu tafu li Ġesu ma kienx homeless? Tafu li l-Bibja tgħidlek li Ġesu kellu daru? Jiena kon naħseb li Ġesu kien homeless, ma qatt ma konna fil kellu dar. Il-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta'
Mattew 2:11, Mark 2:1, Luqa 1:23, tgħidlek li Ġesu kien jgħix ġodar. Hemm passaġġ f'Luqa kapitlu 9 minn vers 51 sa 58 fejn tgħidlek bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Issa, dik hawn min li għamel hermeneutics minna. Ġili smajtuha hermeneutics? Għad ma smajtu bil-hermeneutics? Suppost hermeneutics, imma minflok jagħmlu hermeneutics jagħmlu hermeneutics. Ġifieri, il-hermeneutics ġifieri inti tittuħu kollox fil-kuntest ta' xi jgħid. Jekk mur taqra fil-kontest, u jiena tgħidkom l-iskrittur fejna, tgħidlek Ġesu huwa sejjer lej il-villaġġ tas-Samaritani ma laqgħux. U bdew jgħidulu itilqu minn hawn ma ridkuhom xaw għax intom min jafu naqa' Bibja taf il-Samaritani u l-Lut kienu gwerra. Allura f'dak l-istess kontest għallhom bin il-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Ma jfissirx li għax kien homeless imma għax inti immaġna. Pereżempju jien naf ġieli pereżempju ġrat anke fit-Testament tal-Qadim David u l-armata tiegħu sewwa jew il-poplu tal-mixi minn xi raħal u jgħidulhom marrutkom xtifqu hawnhekk u jibqgħu sejrin, għalhom ma jkollhomx fejn joqogħdu. Dak ma jfissirx li huma homeless. Dak jiġifieri waqt li tivvjaġġaw. Jekk pereżempju l-vjaġġ inkella tliet ijiem jew ġimgħa, ma sabux fejn jistriħu hemmhekk għax hemmhekk ma laqgħuhomx, kulħadd keċċihom il-barra. M'għandux x'jaqsam għax Ġesu kien homeless. Qed tifhmuha? Jiġifieri f'dik l-unika darba fejn għal Ġesu jgħidlek li il-bini ma kellux fejn imit rasu. Imma Ġesu kellu fejn imit rasu għax il-Bibja tgħidlek li Ġesu kien jgħix u kellu dar. Amen? Issa. Ħantikom moħħkom hawn, ħaġġebdu naqra moħħkom. Ġesu il-Bibja tgħidilna li qabel ma għalaq bej wieħed ieħor sentej, jew bej sentej u tlieta l-iktar, kienu foqra, jiġifieri kienu foqra, kienu sempliċi, imma kienu foqra. Xorta kellhom darhom, imma kienu foqra. Sa naftit. Ġew il-maġi wara sentej. Il-maġi, isimgħuni, ejja nimmaġinaw il-Ġudea madwar is-sajs ta' Malta u ġew tlieta min-nies. Kemm hawn minnkom jekk liġu tliet min-nies sinjuri ġo Malta, Malta kollha tinduna. Ma jiġri xejn, kulħadd xejn. Imma jekk jiġu xi 3000 daqqa. Xi entourage. U jiġu u pereżempju iħalluli, jew pereżempju jiġu River of Lava u jħalluna mazz depp, mazz frankincense, sewwa u mirra, frankincense e mirra. Daw huma mis-slaten tal-East, slaten, li r-rikkezzi tagħhom kienu ilhom jakkumulawhom mill-ktieb ta' Daniel. Meta il-Lut kienu taħt il-Babiloniċi u r-rikkezzi ta' Nebukadnezzaru tal-palazz ta' Daniel kien jifdaħħa kollha f'idej Daniel. U Daniel beda jagħmel dan it-teżor jirlestih għall-Messija. Mela Ġesu minn sentej il-qudiem żgur ommu missieru il-kelma povertà żgur ma kinux jafu xi tfisser. Għaw xi ħadd minnkom għandu amment darba semmejtilkom li din il-familja li wis probabbli bħalma jemmlu bosta teologi ma kienx Ġesu biss, imma sambat wara ġew oħrajn. Sewwa xi skrittur tgħidlek li Ġesu kellu ħutu imma minn Marija Verġni u biss ħareġ minn Alla l-oħrajn bin-natural. Il-Bibja tgħidlek minn daw is-slaten ġabu frankincense, mirra u depp. Skont riċerka li saret minn wieħed entrepreneur miljonarju, għamel riċerka da, qabbat 40 teologu għallhom irridkom tagħmlu riċerka għejduli bej wieħed ieħor bl-istandard tal-lum kemm jiswew kieku daw illum kieku jġibuha lil xi prinċep. Għalulu ġabulu bej wieħed ieħor madwar 50 miljun wert ta' ġid. Taħseb li tgħix minn 50 miljun int? Taħseb li tgħaddi? Taħseb li tibda tħawk rasek fej forsi. Għax jekk titfaħħom sena ukoll
bl-interessi biss, mhux inti biss tgħix il-Malta kollha. Bl-interessi biss aħseb wara bil-5 miljun. Forsi mhux il-Malta kollha, ma River kollha tgħixu kollha bl-interessi. 5. L-iskrittura silenzjuża fuqha, sar minnu dak kollu. Tifhem il-kuntest ludi. Il-lut fid-dinja mhumiex l-iktar nies fqar. Anzi, jekk tistudja daqsxejn, huma l-iktar nies sinjuri fid-dinja. M'għandix problema għax dak li huwa tal-lut plus huwa tiegħi. U tiegħek. Dan huwa l-Vanġelu li Ġesu ġab iġib il-foqra. Amen? Luqa kapitlu 8 vers 1 sa 6, il-Bibja tgħidlek li Ġesu kellu nies jissapportjawh finanzjarment fil-ministeru. Issa tgħiduli, ħanejdukom aħwa, italmu. Meta taraw film fuq Ġesu, tieħdux it-teoloġija minn dak il-films, għax ħafna drabi il-Ġesu ġibuh libes xi xkora. Li jekk tara mal-art, żgur ma tħares lew laqqas ixbora, aħseb għal kemm tiġġieldu fuqha biex qattawha ma ħajħodha. Ġesu, mor studjaw, kien rabbi u kien irabbi. Kien irabbi mill-inqas 12 il-irġiel iffamati bil-ġuħ. U kieku jieklu daqs dwejn, titbagħhom ħafna. Immaġina 12 raġel sewwa. Issa jiena minnix wieħed minn dawk li nikol ħafna volja kittina l-għala nikollu gol. Sewwa, jiena nipprova ngħaddi bikla tajba darba, ma xi kultant ġielek il-tliet darbiet f'ġurnata, sewwa plus snacks in between. Sewwa, immaġina 12 ruħ. Plus id-disċipli li kellu miegħu. Sewwa plus in-nisa tagħhom mhux kollha ħafna jaħsbu, jiena kelli impressjoni li meta Ġesu sejħilhom id-divorzjom kollha. Ewi. Daw telqu xogħolhom. U peress li Alla stess li inti jekk inti bniedem fidil tipprovdi lil darek, ma naħsibx li Ġesu kien jgħallimhom kif ikunu nfidili. This is just the tip of the iceberg. Il-rabbis, ġifieri, għax bil-Malti rabbi, il-rabbis kienu kollhom id-disċipli tagħhom. Id-disċipli kienu jgħinu finanzjarment lir-rabbi tagħhom. Issa, Ġesu personali, mhux probabbli ma tantx kellu bżonn flus, apparti li diġà kellu dak li ma tantx nisimgħu fuqu fil-Bibja, dak kollu li ġabulu slaten tal-East, imma kellu ħafna nies jgħin. Ġesu kien jgħin ħafna foqra. L-iskrittura tgħidha ċaru tondi. Min fejn taħseb li kien iġibu l-flus? Ma kienx Robin Hood jisraq il-senjuri biex jagħtihom il-foqra. Dan huwa l-Vanġelu Ġesu ġib il-foqra. Amen? Mela Ġesu bħalma Ġesu ġie mabgħut, hekk inti mibgħut. Taf li inti l-iskrittura tgħidlek skont Abram, skont Ġenesi kapitlu 12, li jiena u inti Abram jimsejjaħ biex ikun il-barka għan-nazzjonijiet kollha. Inti s-sid id-żerrija ta' Abram biex tkun il-barka għan-nazzjonijiet kollha. Kombinazzjoni, jekk temmen fil-kombinazzjoni dal-Ministeru jismu Nations for Christ. Darba kien hemm ministru jaħseb ħafna bħali. U qalulu, Pastor, kif nistgħu nirbħu l-belt għall-mulej? Għallhom ixtruha. Wow! Now that's some radical kingdom thinking. Kif, Pastor, tixtriha? Jekk inti tixtri kumpanija u tħaddem nies li bil-fors filgħodu qabel ma jibdew ix-xogħol jitolbu jaqraw il-Bibja.
Kull ħaġa li nagħmlu nitolbu nfaħru l-bulej. Fil-break ħanġibu l-pastor Gordon jippreċjanna messaġġ ħalli nkunu nkoraġġawti. Oh, I like that type of business. Think big. Amen. Inti midluk bil-Spiritu Santu biex tkun imqawwi bil-qawwa tal-Alla bħal Ġesu. L-istess messaġġ ta' Ġesu. Nies fi żmienek għax dan huwa żmien li tista' tippretika l-Vanġelu, ma tistax tippretika l-Vanġelu żmien ieħor. U biex twettaq l-istess riżultati li wettaq Ġesu. Ġesu ġie mibgħut bħala iben, inti ġejt mibgħut bħala iben. Ġesu ġie mibgħut biex ikun ta' estensjoni tal-Missier, u inti estensjoni tal-Missier. Biex nġibu l-manifestazzjoni tas-saltna tas-sema fuq din l-art, hekk aħna. Biex nerġgħu nġibu ir-restawrazzjoni sħiħa lill-umanità tilfet permezz ta' dnub ta' Adam u Eva. U li aħna llum nerġgħu nġibuha nirrestawha lura permezz tat-tieni Adam Ġesu Kristu. Biex nġibu glorja lill-Alla fuq din l-art. Taf kemm hija xi sabiħa meta inti tkun imbierek u l-xi ħadd fil-bżonn tgħidlu brother. ħanħallaslek id-dejn, ħanħallaslek il-kont tal-mortgage dax-xahar. ħanħallaslek ikla, ħanħallaslek il-karozza, ħanħallaslek il-kera tad-dar. Taf kemm hi sabiħa tkun kollok dik il-qawwa. Taf x'barka hija dik meta you can do that. That's called power. I have given you power to generate wealth. Deuteronomju 8:18. Allura għaliex lill-foqra? Għaliex Ġesu jipponta dan il-grupp u jisseparhom u jagħmilhom distinti minn gruppi oħra? Għaliex fil-kontest anka tal-lum il-ġurnata, ma fil-kontest ta' żmien Ġesu, il-foqra kienu mwarba. Infatti, f'mentalità ludija moħħkom hawn, jekk int fqir, jew moħħkom issierek għamlu xi ħaġa u tfisser li int misħut u s-saħħa tagħla taqbla fuqek. Jekk inti tkun taf minn Ġesu minn xiex vera ħelsek, mur studja Deuteronomju 27-28 għax hija s-saħħa kollha li hemm marbuta mal-liġi li Ġesu sar is-saħħa li hija għalik kollha. U s-saħħa tal-liġi iġġibrek povru bla penny. Dejjem m'għandekx biżejjed. Mura qraħħa dik is-saħħa tal-liġi da. Dik is-saħħa. By the way, kollha kemm aħna twilidna taħt is-saħħa tal-liġi, għax kollha kemm aħna kissirna l-liġi. Tafu li s-saħħa tal-liġi tfisser li inti qatt ma jkollok biżejjed. Tfisser li inti dejjem tokrob, dejjem povru, dejjem miskin, dejjem tiddependi minn xi ħadd ieħor. Dik saħħa taf. Dik mhux barka dan. Taf l-iskrittura tgħidlek li Ġesu sar dik is-saħħa għalik. Taf li hemm miktub ċaroton fl-iskrittura tgħidha dik. Taf li l-Bibja tgħidlek li inti tkun marit u ġorri l-mart mhijiex barka hija saħħa. Naf, din hija l-Vanġelu li Ġesu ġie xandar. Għalhekk qed ngħidilkom biex intkom tkunu tafu minn vera qed jippridka il-Vanġelu. Għaw bħal mettilkom, għaw min qed jippridka biċċa, għaw min qed jippridka nofsu, għaw min qed jippridka xejn. L-iskrittura ismawni, vera l-Bibja tgħid li l-imħabba għal-flus hija l-erq għal kull xorta ta' ħażen? Vera tgħidek? Il-flus mhumiex l-erq ta' kull ħażen, l-imħabba għal-flus battuha sewwa di. Għaliex l-ewwel Timotju 6:10 l-imħabba għal-flus x'għandna aħna? It-tmexxija ta' Malta. X'inhi problema ta' pajjiżna? Imħabba għal-flus. Tajjeb li kun hawn ix-xogħlijiet, ma mhux akkost li nkisser il-moralità ta' pajjiżna. U nkisser il-fabric the fabric of family structure, imħabba għal-flus.
kieku naqbduha di, il-gvern jiġi sellef mir-River of Love. Untu ilu bil-interessi għolja, għax dak mux Kristu, dak mux Kristjan, dak mux ħudna. Mbagħad kesiru ħudna mbagħad baxxu l-mirratu. Isma, di qed titqu intom, taf l-iskrittura hekk tgħid fil-Ktab ta' Eżajja. Intom ma tisselfux, anzi n-nazzjonijiet jisselfu minn għandkom. In-nazzjonijiet ta' mhux il-knejjes. Well, kemm għadna lura minn dak li Alla għandu f'moħħu għalina? This is. Kemm għadna lura? Kemm għadna l-bot minn dak li Alla vera għandu għalina? Nirringrazzja l-Alla dejjem u bla waqfin għas-salvazzjoni ta' ruħna. Meta aħna rridu nagħmlu xi ħaġa rrid niċċekkja l-budget? Aħna msejħin biex ngħixu ħajja bil-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Amen. Halleluja. Kontu tafu li l-kelma pur jew fqir letteralment tfisser xi ħadd li jkun bħal beger dejjem ittallab. Xi ħadd li m'għandux ħalfa għejxa ta' lejla. Letteralment. Per-l-iskrittura tgħidlek Ġagbu kapitlu 2 vers 2. Dik l-istess kelma ptokos hija bil-Grik. Hija tfisser jiġifieri Ġesu ġie jxandar il-Vanġelu lil dawk li msiken ġew mwarba, eżiljati, iħarsu l-isfel lejhom għaliex jekk inti kont taħt il-liġi kont fqir int xi ħaġa ħażina fuqek. Allura kont inti qisek m'intix privileġġjat. Anke f'pajjiżna llum. Illum il-ġurnata f'pajjiżna jekk inti fqir, sewwa nispera li m'hawnx ħafna foqra. U jekk inti għaddej minn żmien fejn int fqir tibqax fqir. Kissira dik is-saħħtax li tkun fqir mhix barka. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Per eżempju, fil-ktib ta' Mattew kapitlu 11 vers 5. Isimgħu Ġesu x'jgħid. Morru qgħidu lil Ġwanni l-affarijiet li intom smajtu u rajtu. L-omja jaraw, it-sopob jimxu, il-lebrużi jiġu mnatfa, il-torox jisimgħu, il-mejtin imqajmin mill-mewt u dawk li huma foqra jirċievu il-Vanġelu. Per eżempju, Ġesu meta qal lil dak il-mexxej ruler Ludi kien rik, kien sinjur. X'qallu Ġesu? Qallu mur bih, ismani, moħħkom għax di m'għandix ħin biex niftaħ fuqha, ma ħantikom naqa' snippet. Mela hekk jiena ħanejt pereżempju il-seħbi, pereżempju Anton. Anton, jekk jiena ngħidlek isminti għandek dar biħħa u biħħa. Mbagħad ngħidlek isma' ħanejnu l-foqra biha. Meta inti tbieħ dar, x'tagħmel? X'jiġri meta tbieħ dar, brother? Tagħmel flus, imma tagħmel flus u tagħmel inqas milli xtrajt jew tagħmel iktar. Mela tagħmel il-profitt. Tinnota li Ġesu qallu mur bih mhux għati, qallu l-ewwel bih. U minn dak li taqla għejn il-foqra. Ġesu kienet jagħti lil dak ir-raġel opportunità ta' business babaw. Għax meta tbieħ, int mhux telf tagħmel hello. Jekk hawn xi businessman qed jagħmel telf, please find another job to do in your life. Jekk tagħmel business, jekk inti daru l-bieħħa, sewwa int ħa tagħmel il-profitt. Ma Ġesu ma qallux murati kollox kull ma ħadbieħ, x'in kienet tispiċċent fqir u nispiċċaw jkollna ngħinu lilek. Ġesu qallu minn dak li dbieħ u issa ħajkollok il-profitt. Issa minnu għati l-foqra.
Mela l-Vanġelu Ġesu irrid jgħin il-foqra. U għalinna li foqra dejjem jkollkom magħkom. Issa tkunux foqra f'moħħkom. Jekk ħad tkun fqir fiżikament, mhix kull fqir huwa temporanjament. Da bħal meta xi ħadd timrad temporanjament, minn nispera li ħadd minnkom qed jippjana jibqa' marid sal-aħħar ta' ħajtu. Jekk inti tkun oppressat temporanjament. Jekk inti tkun fqir temporanjament. Hemm soluzzjoni Alla li toħroġok minnha. Tissejjaħ il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen? Kemm minnkom qed taħsbu? The wheels are turning? Ġieli rajtuhom dawn l-affarijiet aħna. Tom ġieli rajtuhom dawn l-affarijiet. Have you seen this before, brother? Ħanirgħu maħwa. Meta Alla jbierkek, number one Alla mhux ħajbierek il-ħażen u mhux ħajbierek id-dnub. Meta Alla jbierkek, m'għandek xejn x'tispjega lil ħadd. U m'għandek minn xi tistħi quddiem ħadd. Min huwa imqar nofs moħħ spiritwali jara il-barka t'Alla fuq ħajtek. Full stop. Imma aħna imrobbin f'kultura li ma li naraw il xi ħadd li sta bene huwa Kristjan u dax żgur sarahom. Għaliex ma tgħidx dar-raġel jew din il-mara għamlu xi ħaġa li Alla oġbitu. Ħanirkom aħwa, moħħkom hawn isimgħu nisewwa. Kif bdejna aħna, Deuteronomium 8:18. Meta Alla sejjaħ il-poplu tiegħu biex jistabbilixxi l-part tiegħu fuq din l-art, moħħkom hawn, ara ġejja moħħkom hawn. Mela Alla tom viżjoni. Li kieku ħallihom bil-viżjoni biss, Alla kien ikun inġust. Mal-viżjoni wedhom il-pro-viżjoni. Meta Alla jibgħatek ix-xandar il-Vanġelu, meta l-mulej qalli jiena nibgħatek biex ix-xandar il-Vanġelu u ħanibgħat in-nies biex jissapportjaw ix-xogħol tal-viżjoni li tajtek tal-Vanġelu, malli jekk inti Alla tak viżjoni, ibda ringrazzja Alla li ġejja l-proviżjoni qabel. Għax ma jistax jgħidlek mur iċ-Ċina ħallas minn butek. Għax Alla ħadd ma ħajdawwar subajh lejh jgħidu int għandek id-dejn miegħi. Mur aqrawha, Romani 13. God is no man's debtor. Jekk Alla sejjaħlek biex tagħmel xi ħaġa u vera Alla sejjaħlek, mhux l-ambizzjoni tiegħek. Dak li Alla sejjaħlek, Alla jipprovdilek għalih minn qabel. Ma jistax jibgħatek iċ-Ċina u mbagħad l-asas iċ-Ċina tik id-dajsa irid jgħidlek qabel. L-ajruplan it-ticket irid jagħtulek qabel, mhux wara. Provision always goes before the vision. Kemm intom silent? Qed tomodu? Hallelujah, qed tomodu pjaċir. Thank you Jesus. Ejlu Spiritu Santu. Grazzi tal din il-kelma. Man, kemm sarħin. Praise and worship, come. Thank you, Jesus. Issa, morru Mark kapitlu 10. Mark 10, morru. Kemm minnkom lesti verament timxi mal-mulej u tħalli kollox għal-mulej. Ma nafx kemm minnkom ħatollu jdejkom għal di. Isimgħuni. Għaw Kristjani li għax l-affarijiet tagħhom marru ħażin, issa jgħidu dak għax qed nimxi mal-mulej. Le sennafdi. Alla vera jħenna lina u fejn aħna nagħmlu kappuljat Alla joħroġ. Fittex wiċċ il-mulej. Number one intom dawk li intom parti minn dan il-Ministeru l-Moviment tal-Spiritu Santu diġà hawnhekk huwa postkom. Imma għajna mill-mod inti, Alla forsi jsejjaħlek tmur naf l-Italja, Spanja, Ċipru. Tiftaħ tibda xogħol, missjoni. La Alla sejjaħlek, m'hemm bżonn tiġi tgħidli Pastor,
tini xi ħaġa biex nibda l-missjoni, imma sejjaħtlekx. Sakemm, as far as I'm concerned, stay here. Jekk sejjaħlek Alla jipprovdilek. Meta l-mulej fil-grazzja kbira tiegħu u għall-glorja tiegħu, Alla sejjaħli minn ballerin, professjonist, kelli fama u Malta ta' ballerin. Xorta għadhom jgħidu li ballerin, imma ma tantx qegħdin nagħmel baller. Imma meta sejjaħli l-mulej biex immur full-time ministry, l-ewwel ma sejjaħli huwa għal żmien ta' preparazzjoni. Imma anke għal preparazzjoni jipprovdili. Għal dawk li ma tafux l-istorja, għandilkom malajr f'minuta. Mela jiena il-mulej sejjaħli biex immur Bible College full-time, minn ballerin full-time professjonist. Dak iż-żmien kont l-unika ballerin Malti, l-unika ballerin tal-bale professjonist maskili straight u Kristjan f'Malta. U Alla sejjaħli biex immur ministeru. U jien qedlu mulej! Qedlu ħaderġa' tibgħat l-iskola, qedlu number 1 ma rridx nerġa' mmur l-iskola. Number 2 m'għandix flus biex inħallas l-iskola. Għalli tħabbix razek tiġa provdut għalik. Tiġa provdut, mux ħana provdilek. I mean, later it just occurred to me. Għax il-kelma talla kienet, I have already provided for you before you start the Bible College. Nalla, għax mu ma kienux ħana ċettawni. Sawa? I have already provided for you. U meta l-mulej, u jina bizgur, ma nimmanipola l-ħat, għax biex ma juqdu xie tħasruni, għax għaw Kristjani, brother or sister, you know, if the Lord speaks to you, I need 100 euros. I don't think the Lord needs to speak to me because you made it very clear. And you're going to remain without it. Għalli, ovvjament, isma, mux ħanħalluk bil-ġuħ, imma għodu attenti għax ċertu Kristjani jużaw dik it-tattika jissejjaħ manipolazzjoni. Issa, ħabix razek, jek tara l-xi brother jew sister tmut belaċċu bil-ġuħ jew għarwin m'għandix tilbes, li bsuħu itmawh u toħħasla. Sewa, imma, jekk alla sejħlek biex tagħmel, mur tkellem mal-mulej. Because if it's God's will, it is God's bill. Amen? Issa. Mela meta l-mulej sejjaħli biex imur, jiena mett il-ħadd. U b'mod soprannaturali, ħana qbes xejn id-dettalji, b'mod soprannaturali l-mulej kellem lill-koppja f'nofs tal-lejl madwar is-setejt filgħodu. L-mulej darilha qalilha, inti u r-raġel tiegħek ħadħallsu l-Bible College ta' Gordon. U dik għarklu inti taf mela Gordon ħajmur Bible College, dak mhux ballerin. Bis-serjetà ngħidlek ta'. U dik ċempli għarkli, inti sejr Bible College. U inġi qalbi dejnej. Min qalla di? ċaħat tiħor, ċempilli? Għalli, brother, għalli smajt li il-mulej jużak li inti twassal ħafna rwiħ li il-mulej. U għalbu l-Bible College, jimporta? Inħassu l-ek il-Bible College? Jimporta l-Bible. Letteralment, il-kelma bl-Inglis għalli, do you mind? Oh, that must be tough. I don't know how I'm going to face this. Għatlu, I don't mind. Allura jena speċajt mort Bible College, u Alla provdili, Alla jista provdilek mod ieħor. Imma Alla provdili letteralment b'mod sopra natural, għax mhux jiena tilhom Alla kellu jinvadi lil xi ħadd u jħollhom u jkellimhom b'mod sopra biex imur Bible College. Għax il-Bible College kien jisma' 4,000 kull xahar. Plus il-lodging, plus il-transport, plus ħafna affarijiet u l-ikel. Sewwa? Allura speċajt mort il-Bible College. Meta l-mulej bat li Malta, għalli meta jinti ħadmu l-Malta, ħan iprovdilek. Ma jfissirx li mux ħatimxi bil-fidi, tax kollox timxi bil-fidi malla. Sawa, kollox timxi bil-fidi. Sawa. Imma, mela, jekk Alla jridni niġi Malta, niftaħ knisja, knejjes, moviment, jabbillek tiprovdi għax inkella hawnhekk ħanibqa' bil-qid. Issa, Alla ħajtolbok affarijiet passi ta' fidi. Għax inti timxi bil-fidi, mhux Alla timxi bil-fidi għalik. Sewwa? Imma Alla jtik viżjoni, ma jekk tarak viżjoni Alla u jent opera f'ordni, Alla ħajprovdilek il-pro-viżjoni. U l-pro tiġi qabel il-viżjoni. Amen aħwa? Qed titgħallem xi ħaġa? Issa morru Marka qbitlu 10.
Mark 10. Halleluja, vers 28. Issa hawnhekk Ġesu qed jgħid lid-disċipli tiegħu kemm hija diffiċli wieħed għani jidħol fis-salda ta' smewiet. Trid intikom daqsxejn x'taħsbu u tomodu. Are you okay? Isimgħuni. Immaġinaw intom kollha nies taqilgħuha u tikruha. Ġifieri ma tantx qegħdin sew finanzjarment. Ħafna drabi tkun qed bagħti finanzjarment jekk min jgħix. Sewwa? U Alla Ġesu ġie ngħidilkom ilkom aħwa kemm diffiċli li wieħed għani jidħol fis-salda ta' smewiet. Dawk kollha ċċassaw itbellħu. We have a problem. Mela Ġesu, min ħajsalva? Li kieku kienu kollha povri broke daw. Kienu jgħidu, aħna l-ewwel ma nasku! Daw mhux hekk għamlu. Allu mela min ħajsalva? Summer nights. Batta di, jekk inti tkun povru u għalejlek il-povru ħajsalva, jekk praise God I am in, for sure, alleluja! Da mhux hekk għamlu daqalu. Min ħajsalva mela? Sinjal li ma kienux povri. U jekk inti tarhom daw kienu nisa snajja, nisa sena. Bidjarhom, familtom. You can read this from their reaction. Mux għad nivvintalkom xej. This is their reaction. Mux għalek Ġesu għalilom li titilqu kollox, jek ma jkollok xej. X'diffikultà hija titlaq? Lil daw għalilom titilqu kollox għax kellhom ħafna xi tilqu. Immisimgħu xejn Ġesu issa. Għal dawk għaliex kull darba li Alla jitlob xi ħaġa minn għandek, Alla tjaddik minn arbilu test. U qalbek hija l-ewwel waħda ma tiġi marbula. Isimgħuha. Isimgħu wara x'inhu ġej. Mela, vers 28. Qallu Ġesu tassew ngħidilkom li fost daw kollha mill-imħabba fija u l-Evanġelu jħallu lil darhom, mela daw kollha ħallu darhom. Jew lil ħuthom, jew lil ommhom, jew lil missierhom, jew lil ulidhom, jew lil għeliq tagħhom. Ma hemm ħadd fosthom, kulħadd jgħid m'hemm ħadd fosthom. Ma tittikkwalifika fl-ewwel wieħed, M'hemm ħadd fosthom li minn issa, kulħadd jgħid minn issa, f'din id-dinja stess, dil-Bibja, by the way, mhux qed nivvinta, f'din id-dinja stess. Ma jirċevix għal 100 darba oħra djar. Mux dar, brother. Djar. Aħwa, subin u bniet, vera. Uliet, Eliqi, mux għalqa wahda da, Eliqi. Flimkien, din naqbżuha, please. Flimkien mal-persekuzzjonijiet. U l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Ġesu, he's giving you and I a mighty opportunity to make profit. He's not called the taker. He's called the giver. Bat l-ewwel ħaġa li tagħtih hija qalbek. Ħalli jkun jista' jafdak bir-rikkezzi ta' din id-dinja. Għax jaf jekk jitik ir-rikkezzi ta' dinja, jekk qalbek ma tkunx vera l-ewwel tiegħu, int ħad tispiċċa tibni dak l-oġol. Kemm hawn nies li mmissjaw is-sejħa tal-la fuq ħajthom, Pastor, jiena ħija rrid naħdem, għandi familja x'nipprovdi. Għandi d-dinja, jien għandi tfali, ġedu li papa għandi l-ġuħ, mama stajartinna. Inti taħseb li meta jsejħlek il-mulej,
għallek ħatkun faċli. Li wedek hija ħatkun possibbli. Imma jekk inta fdaħ għal kull ħaġa waħda li tħalli warajk, Alla jtik 100 issa. Ma tittafdaħ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ikkun nfaħħar ismek mulej. Meta Ġesu jgħidulhom imberkin il-foqra fl-ispirtu, tfisser li tkun prosperu, ta' min jammirak, ta' min jgħira lik, għax inti tkun ma jkollokx arroganza fik. Ma tkunx taħseb li inti ħaġa speċjali. Għalkemm intom speċjali, ma mhux iktar minn ħaddieħor, ma speċjali bħal ħaddieħor. Tkun umli, qalbek umli, taf li il-ġiet li inti għandek mhux lek innifsek tajtu ma tajulek il-mulej. U ma tinsix li bis-saħħa tiegħu tajulek. Għalhekk il-mulej min jaf kemm iħokk rasu meta aħna rridu nġibu d-deċ ma l-offerta u xi ħadd qed jipprova diwist, nibża, qalbi intajtek kollox de. Kull mandek tajtulek inti. Meta Ġesu ħares lejn dak il-żagħżugħ li kien sinjur finanzjarment, imma kien fqir spiritwalment. Ħanirkom aħwa, ir-rikkezzi fiżiċi ma jagħmlukx rik spiritwali. Imma jekk tkun rik spiritwali, ir-rikkezzi fiżiċi jisegwuk. They will run after you. I am a living testimony of kemm il-darba kant it-testjat u naħseb li mhux ħajkolli biżejjed u Alla b'mod naturali. Meta ħsibt li mhux ħajkolli biex immur, biex insifer, biex inħallas il-kontijiet. Tal-bliħ kif Alla jipprovdi. Apparti li Alla kien mhux għax ħaqni, grazzjuż miegħi. Waħda mill-affarijiet li l-Mulej qalli, mhux ngħidilkom kollox, waħda mill-affarijiet li qalli meta tmur Malta, ħa nipprovdilek għal dak kollu li għandek bżonn. Dik biċċa milli dak li qalli. Għal dawk li jgħidu ma hawn min jabbuża. Timita xi min jabbuża. Number one jimita l-Ġesu. Arbel il-kelma, kont taf xejn l-Iskrittura. Anke kulħadd tikissira l-Bibja, int kissirix. Wara kollox biex kulħadd jitgħaddi rendu kont l-Alla. Li ma balalu ħajmur jatfa' ruħu fl-abbissi tal-invern għal ftit euros, anke ikunu miljuni, worth it. Ġesu ma qallekx x'ħajati bniedem ta' ruħu. Li ma prezz ħatqallas. Fil-ktib ta' Galatin, kapitlu 3 minn vers 13, Ġesu jgħidlek li Alla Ġesu poġġa s-saħħta tal-liġi kollha fuqu biex permezz tiegħu aħna fi Kristu Ġesu nirċivu l-barkittu kollha ta' Abram. Mura qra Ġenesis 12 vers 1 xtaħ il-Abram. Il-Bibja tgħidlek li Alla stanaħ bid-depp u bil-fidda. U żgur. U anka il-weda tal-ħajja dejjem. Għaliex aħna imdorrijin għax ħafna ma jistudjawx, kollox jispiritualizzaw. U ħanejdilkom aħwa, jekk inti talla anka l-flus tiegħek huma spiritwali. Għax il-flus tiegħek, il-rikkezzi tiegħek ixandu l-Vanġelu. Imma l-povertà mhijiex is-sem tiegħek, mhijiex il-porzjon tiegħek. Amen? Ħanaqralkom l-aħħar skrittura. Nfakkarkom morru fit-2 Korintin kapitlu 8. Aħna nemnu, skont l-iskrittura stess, li Ġesu mhux biss ħadnu b'tagħna, imma skont it-2 Korintin 25 sardnu palina.
Ġesu mhux biss ħass saħta tagħna fuqu, tkun taf is-saħta muraqra Deuteronomju 27-28. Imma sar saħta lina. Mela la sar saħta lina, sar dnupa lina, sar mart, Ġesu f'mument minnhom sar kollu l-mart kollha tad-dinja. Jiena nemmen law sar is-saħta sar ukoll il-povertà tagħna. Mhux dik is-saħta, mhux dik parti mis-saħta. Issa dak huwa sar povru għalina, sar fqir għalina. Ma sax tgħidlu sar fqir spiritwalment, għax Ġesu kien l-iktar raġel rik spiritwalment. Ma sax tgħidlu fqir spiritwalment. Sar fqir fiżiku. Għax l-Alla li jista' kollox il-kreaturu l-feddej, f'ħin minnhom l-assema ma ħaditu u laqqas l-art għax kien fin-nofs. Irreġettat mit-tnejn huma. U fuq is-salib kien arwien, ħuta. Jiżżufjettaw bih, jibsqulu. Dak il-ħin Ġesu, is-saħta kollha tal-liġi ġiet fuqu, il-mart kollu ġi fuqu, id-demoni kollha ġew jattakkawh. U dak il-ħin ukoll sar il-povertà tagħna biex aħna fih. Isimgħu xi tgħid. 2 Korintin 8 vers 9. U tiqafx tirringrazzja lill-Alla. Intom tafu il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Li għad li kien għani, Ġesu ma kienx fqir aħwa. Ġesu kien għani, anka finanzjarment, anka fiżikament. Ftakar li minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Aħna, Ġesu kien fqir spiritualment. Skollel. Armad mhux tgħid li Ġesu kien fqir ta' spiritualment. Imma Ġesu sar saħta, sar mart, sar dnub, sar povertà għalina biex fil-mewt fuq is-salib tiegħu ikun hemm dak li jgħidula the great exchange. Għalhekk aħna ngħidulu he is our substitute. Dak kollu li aħna konna saru biex dak temporanjament, biex dak kollu li kien aħna nsiru eternament. Dak il-Vanġelu lil-foqra. Kinti fqir finanzjarment. Number 1 iċċekkja fejn qalbek. Għax bniedem jista' jkollu l-flus, imma xorta mitluf. Huwa s-sostitut tiegħek. Ġesu kollox kollox. Biex aħna verament nkunu nistgħu ngħidu ngħixu u nistgħu ngħidu niddikjaraw Ġesu huwa l-ħajja tiegħi, fih jien għandi l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Baxir isna. Grazzi Ġesu. Tista' issalva xorta, tmur il-ġenna xorta u ma jkollokx penny. Però ma tistax issalva jekk ikollok il-flus u ma jkollokx il-Kristu. Issa jekk inti jkollok il-Ġesu, issa jkollok il-pakket sħiħ. Ibda imxi mal-mulej. Ibda poġġi l-prinċipji tas-saltna forni f'ħajtek. Forni. U tara kif Alla jistanik. Għax il-povertà mhijiex parti mill-wir ta' Kristu għalik. U Alla jtik idejat. Alla jtik ħolm. Alla jtik viżjonijiet. Ma jkxur ma Alla kull ma jtik daw 3 punti tinsjom daw 3 punti. Number 1, kull ma Alla jsejħlek tagħmel hija dejjem biex iġġib glorja lilu. 2, biex tbirek il-ħaddieħor. Tkun ta' barka l-ħaddieħor. Għax inti tkun ta' xhieda għalih fuq din id-dinja biex meta jaraw lilek jaraw it-tubija tal dik. Naf li ħajaraw l-ikraħ ukoll, ma tħabbix ħażek. Min ifittex sew b'qalbu sew, jaf fejn isib is-sew. U t-telet ħaġa biex inti tkun ma jonqsok xejn għax int ibnu u bintu Aziza. Int swejtlu kollox. Daqshekk iħobbok il-Mulej.
Sekk inti xi ħadd tgħidli pastor jien Kristjan. Ħantikom ħaniċċallenġjakom. Jekk għadek taħli ruxmata flus fuq is-sigaretti, fuq id-drogi, fuq ix-xorb, m'intix tkun steward tajjeb u tal-flus Alla? Forsi hawn min huwa addicted għal ħelu. Ma jimportax billi tkun ħelu. Ma jekk inti addicted m'intix tkun steward tajjeb tal-flus tal-Alla foġġa f'idek, ftakar, kollox huwa tiegħu. Mela jekk tridu jafdak biktar, make sure li qed timmaneġġja dak li diġà tak. Sew. Alla jridek gawdi, u jridek tu pjaċir, jekk trid karozza sabiħa, ixtriha jekk tiffordja, why not? Jekk ma tiffordjahiex, jekk ta' issa aħdem wettaq. Poġġi l-prinċipi tas-saltna forni, ħalli tkun tista' tiffordja. Jekk ma jispiċċax ibirk hekk xi ħadd ieħor bija, u jekk jagħmlek hekk, praise God. Kollox jista' jkun. Li meta jiena kont l-Amerika, mhux daqqa, 3 karozzi ġew mogħtija lili. U 3 huma kienu sbieħ. U meta l-ewwel tawni karozza. U wara 5 ijiem il-mulej qalli irridek tagħtiha lil ħadd ieħor. Qed lillu mulej. Qed diġà? Qed ma tafx għandi bżonn karozza? Laqqas gawdejta kontradni, kienet kollha leather seats, blue, metallic blue minn barra kienet sabiħa tal-ġen, kienet sabiħa isa kienet aeroplan. Sabiħa. Wara 5 ijiem tiegħed il-familja. Kif tajta? Xi ftit jiemi wara jiġi xi ħadd wara l-bib. Brother, għajja miegħi. X'inhi? Karozza ġdida Honda Accord. Di tiegħek. Kemm kbir imulej. Let me tell you something. God pays his bills ahead. U nista' ngħidilkom għalkemm minn għadni dejjem nikber kollox hekk f'ħajti. Min jipalla fil-vojt? Għax hu vojt, ħallihom ipalla fil-vojt. Min jitfa l-valenu, infakkarkom, il-valenu qatt ma qatel lil dak li ma xorbux. Dejjem joqtol lil dak li xorbu. Għaw xaħat l-lejla li pastor kelli bżonn nisma' dal-messaġġ, isma' qoli dej. Grazzi Ġesu. Il-Vanġelu il-foqra. M'għandekx għalfejn tgħix fqir iktar. Ġesu sar fqir għalik biex inti tista' kollok il-ġid kollha tas-sema u tal-art. Jekk tkun steward tajjeb jew. U dak mhux għax jiena pastor, għax jiena eben. If you're a son, the riches of heaven belongs all to you. Jekk inti eben u bint, ir-rikkezza tas-sema kollha tiegħek. Mhux kollha ħadd irċivihom f'daqqa, għalkemm diġà huma kollha tiegħek, imma you activate them little by steps of faith. Passi ta' fidi. Meta jiena spiċċajt il-qorti. Mor qorti. U tlabt il-mulej qabel imma. Tlabt il-mulej. Alla ġab il-flus u anka bat avokati ningrazzja Alla midluka minn Alla ħanejnuk. U by the way, bħalma tafu ma niddejaqx imur qorti. Għax jien kull fejn imur jiena baxxatur tas-saltna. M'hemm ħadd iktar ola minni. Anke jekk imbaxxi rasi fl-ispirtu. I'm the highest authority there. I don't walk with shame. I walk with godly pride. Għalkemm iddejjaqni l-kelma pride, imma biex intom tifhmuni. Lejla il-mulej jagħtik opportunità biex inti tidħol f'dan il-patt.
Tittażel il-Ġesu ma? Tittamlu s-sit u s-salvatur ta' ħajtek. Tittamlu number 1 fuq rigward l-areas kollha ta' ħajtek. Jekk dal-persuna jinti għalli dik, għaw xaħat? Għaw xaħat il-lejla? Tgħid li pastor għandi bżonn nagħmel il-Ġesu verament f'ħajti l-ewwel wieħed. Mela. Daw kolla li għajtu jdejkom, intom fuq YouTube, Facebook, għajdu dit-talba miħaj, intom ta' televizjoni, dit-talba miħaj. Missi għaddis. Jak ħataj dit-talba jda minn qalbek. U għamel, dit-talba għamel ħadbidillek ħajtek. Ejda, missi għaddis. Nitolbok issa stess. Fissem Ġesu. Kompli għallimni mulej. Kompli għatini revelazzjoni dawwalli moħħi bil-kelma għaddisa tijak. Għallimni nifhem il-prinċipi tas-saltna. Mulej grazzi tal-li inti sirt dnub għalija fuq is-salib. Sirt saħta għalija fuq is-salib. Sirt povertà għalija fuq is-salib. Biex ingawdi bl-abbondanza tal-grazzja li inti urejt lejja f'dan il-Vangelu glorjus. Mulej kisser me fuq ħajti, kull saħta, kull irbit mal-għadu, u kisser kull forma ta' biża u povertà me fuq ħajti. Mulej ejni inkun manager tajjeb ta' dak kollu li poġġejt li fidejja. Dak li poġġejt li fidejja mulej, dak li poġġejt li f'ħajti ejni ħankun manager tajjeb tiegħu biex inti tkun tista' tafdani b'ħafna iktar. Ġesu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti li bentalla l-ħajr li mittalija fuq is-salib. Permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Illum jien ta' Ġesu. Ma naċċetta l-ebda saħta fuq ħajti. Ma naċċetta l-ebda dnub. Ma naċċetta l-ebda marda u l-ebda povertà. Għax Ġesu sar dan kollu għalija fuq is-salib. Għal-glorja tiegħek missi. Spiritu Santu, imlini bil-preżenza qaddisa tiegħek u għamel minni strument biex lilek inġiblek glorja u tifħir fuq din l-art. Dak kollu ngħid u dak kollu nagħmel millum il-qudiem. Amen. Għatu ċabxiba kbira l-Ġesu Jesu sawa. Halleluja. Ejn umu bil-wifqa. ħattu pjaċir. Għala għadek għala jrit, ikkonna tqarbin fil-ħodu, nħedġiġkom biex kunu maħda da fil-ħodu, għatqarbin u għal-messaċ iħor mill-kelma għaddisa tijaw. Daw korra jintu fuq YouTube, Facebook, nħedġiġkom nfakkarkom, nar l-erba li ġej tibda l-konferenza Faith Explosion, l-erba fil-axija ħed jitkellem maħna Evangelista Nausika della Valle. Mbagħad konna il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt, fil-ħodu u fil-għaxija, madwar 20 kellim differenti u l-ħadd fil-ħodu. Pija, mur isma dal-messaġġ ċerġa, mur arbel sew. Tlob l-Ispiritu Santu jgħalmek, jiftaħlek għajnejk, affarijiet li qatt ma rajthom u qatt forsi notajt bihom qabel. Ma l-Ispiritu Santu jgħalmek, jekk qalbek tibqa' umli u l-għax li titgħallem il-kelma tiegħu. Narawkom il-programmi miss u l-messaġġi miss. God bless you. Ciao, ciao. Hallelujah. Ħadd pjaċir.